San Gaetano r-reffija tiegħu il-ħadd filgħaxija ħelsuha ħafifa kif inċident fuq it-tsuntir tal-Knisja dedikata lill-istess qaddis fil-Ħamrun seta' kellu konsegwenzi ferm aktar serji. L-inċident seħħ waqt idħul tal-vara meta waqt il-ġirja tradizzjonali li twassal l-istatwa lura fil-Knisja tnejn mir-reffija waqgħu l-istatwa tilfet il-bilanċ. Konsegwenza ta' dan, San Gaetano kważi spiċċa fuq id-devoti il inġabru fuq it-tsuntir biex jaraw ħdieħel fil-Knisja fit-tmiem il-festa dedikata lilu. Għal dawk li għandhom għal-qalbhom lil San Gaetano, l-esperjenza kienet waħda kera u li mhux ser jinsewa malajr. Fosthom hemm ir-reffija nfushom li kienu ferm diżappuntati wara l-inċident. Ta' min jgħid li r-reffija bħala tħejjija għal din l-okkażjoni tradizzjonali jingħataw taħriġ intensiv billi fil-jiem qabel il-festa jerfgħu tankijiet mimlijin bramel li jiżnu daqs il-vara ta' San Gaetano. Il-kappillan tal-Ħamrun Dun Henry Balzan illi kien fil-bib jistenna l-istatwa tidħol lura fil-Knisja tkellem dwar ir-reazzjonijiet ta' dawk li l-ħadd fil-għaxija kienu preżenti fuq it-tsuntir. Reazzjoni ta' xokk u ta' qata. Naturalment, għax inti dispeċik u veru, però kien hemm ukoll min kellu presence of mind illi flok iwarrab jidħol taħt il-vara u jerfaħħa kif fil-faġġara, anki pulizija pereżempju li kienu on duty għal xi ħaġa oħra ma daħlu għalli għal biċċa xogħol ukoll nirringrazzjahom. Nirringrazzjaw l-Alla illi l-istatwa ma ġra xejn, ħadd ma weġġa serju u li mbagħad ħaġa spiċċat tajjeb għalkemm naturalment kulħadd bil-qata. Iżda mhux kulħadd ħadha b'sorpriża għaliex fuq it-taraġġ tal-Knisja ta' San Gaetano kull sena jkun hemm numru ta' individwi preparati sabiex jintervjenu f'każ li jseħħ inċident bħal tal-ħadd fil-għaxija. Fil-fatt l-istatwa ta' San Gaetano kienet kważi waqgħet darbtejn oħra. L-ewwel fl-1969 imbagħad fl-1975. L-inċident ta' din is-sena reġa' qajjem diskussjoni sħiħa dwar il-possibilità li tradizzjoni tal-ġirja bil-vara tinqata'. Il-Ħamruniżi għandhom opinjonijiet differenti dwar dan iżda Etienne Xkembri li jipproduċi u jippreżenta l-programm Ikoni fuq One huwa tal-fema li din it-tradizzjoni għandha tinqata'. Fil-fema tiegħi għandha ssir reviżjoni tagħha. Ir-raġuni hija li dik li xi darba kienet tradizzjoni se jkun bdiet bit-tradizzjoni sempliċement il għaliex kienet saret ġirja li allura mbagħad baqgħet tiġri bħala sfida minn sena l-oħra. Ma meta llum il-ġurnata wieħed iqis illi din hija opera artistika. Għandna neħdu ħsieba il għaliex hija ġawra unika li l-Ħamrun jippossedi f'dik li hija statwa ta' San Gaetano. Ironikament mhux il-ġirja tradizzjonali biss tista' tirrovina l-istatwa għaliex kien hemm ukoll każi fejn vari spiċċaw fl-art waqt li kienu qed jintrefgħu fil-Knisja. Każ minnhom kien dak tal-istatwa ta' San George fi Knisja l-Kanada, meta l-istatwa nkisret waqt l-inawgurazzjoni tagħha. B'xorti tajba, San Gaetano tal-Ħamrun ma sofrix id-danni ta' San George tal-Kanada. Din id-darba ħelisa ħafifu ħalla biss min jitkellem dwaru kif għamlu aktar minn 15,000 persuna li segwew il-filmat tal-inċident fuq l-internet.